Il-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar li mill-ewwel ta' Lulju vanijiet speċjalizzati se jibdew iduru f'20 lokalità biex jiġbru l-fliexken tal-BCRS. Spjega li dan il-proġett pilota u maħsub għal anzjani ta' 60 sena l fuq u dawk li għandhom il-Blue Badge biex jitnaqsilhom l-iskariġ li jmorru jsarfu l-fliexken mill-magni tal-BCRS. F'diskussjoni bit-tema Room for Ideas dwar l-ambjent, Dr. Abela rimarka li l-persuni li ġibli għal din l-inizjattiva se jkunu jistgħu ċemplu lill-operaturi tas-servizz biex jiftehmu ġurnata u ħin għal ġbir tal-fliexken. Għalli permezz ta' vetturi mamra b'magna li tieħu l-fliexken jinħareġ il-voucher ta' kienar stess. Il-Prim Ministru qal li f'taħdidiet mal-operaturi tal-BCRS u għamela ċara li l-poplu ma kienx kuntent bis-servizz u mal-operaturi il-Prim Ministru qal li l-poplu dejjem għandu jiġi l-ewwel. Dr. Abela tkellem dwar it-trasport tal-baħar u hawnhekk ħabbar li f'Lulju se jiġi inawgurat il-Mall ta' Buġibba li permezz tiegħu se jkun hemm waqfa ġdida fir-rotta tal-Fast Ferry bejn Malta u Għawdex. Fisser dan il-proġett bħala wieħed ambizzjuż u li permezz tiegħu in-nies jibdew jivvjaġġaw iktar bil-baħar. Spjega li bil-Fast Ferry bejn Malta u Għawdex kulħadd qed jifhem kemm huwa effettiv u qed iwassal għal bidla fil-mentalità fl-ivvjaġġar bejn iż-żewġ gżejjer. Irrefera għal diversi inizjattivi li ħall-Gvern għall-qasam ambjentali fosthom it-twaqqif tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni u twaqqif tal-Aġenzija għall-Azzjoni dwar il-Klima. Semma l-Wildlife Rehabilitation Center li qal inħoloq minn post dilapitat industrijali u li qed joffri esperjenza edukattiva għall-istudenti u l-edukaturi f'binja li ma tużax enerġija. Il-Prim Ministru elenka lista ta' proġetti u miżuri ambjentali li tal-Gvern fosthom il-proġett ta' Shore to Ship fil-Porti Kbir u fil-Port Hilles, il-proġett tal-Waste to Energy u l-inizjattivi għall-immaniġġjar tal-iskart u l-inċentivi għal-vetturi elettriċi. Hawnhekk Dr. Abela qal li dawn kollha jinkwadraw mal-Viżjoni Malta 2050 u l-pjan għall-familja biex l-individwi jitpoġġew fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet. Għal il-Gvern huwa ffukat u tranquill b'ħidma li qed issir biex indirizza realtajiet tan-nies fi żmien li ġej. Fisser diskussjonijiet ma' esperti bħala importanti li jgħinu fit-tfassil tal-politika. Waqt li rikonoxxa li l-pajjiż għandu l-isfidi tiegħu, il-Prim Ministru wara ruħu determinat li l-Gvern se jkompli jibdilhom f'opportunitajiet għal ġid tal-poplu.